żmien fuqi ma bħal donni ma nifhimx kif minn żmien tfuliti moħħi nħossu ma nbidilx ngħix fi fantasija nimxi sija b'sija ma naħsibx wisqin quddiem nemmen li l-ħajja hi qasira lek nagħtik parirta lix minuta oħra żmien għax fid-dinja m'għandna xejn ħabib terfax salib lin-nies jgħidu x'jgħidu bik tagħtix wisq wiegħek kliemek dejjem qis ħadd ma jħoss imdarbek ħadd ma jafx imdarbek ħadd ma jimxi pasik kuljum mela m'hemmx għalfejn tinġib bil-folla wex eżatt kif trid dawk li naf jiduli moħħi rieħu b'għajn ma kbirx maturità ftit sejjeda qatt ma fehmuni kif għalfejn jekk ma ninkwetax jekk imma żonx b'eżatt jekk nieħu b'ġajn ta' argument il-laqgħa tajjeb sinċerità jien ngħid il-verità ma la jarawni tradiment l-dinja m'għandna xejn ħabib terfax salib lin-nies jgħidu x'jgħidu bik ħalli ħabba tkassor wisq tagħtix ħadd ma jħoss imdarbek ħadd ma jafx imdarbek ħadd ma jimxi pasik kuljum mela jekk ma tniżek xejn il-kuxjenza jkollhom jieħdu paċenzja trid tikkieda biex kien illum wara bil-Mil-Lenti ġudikak fittex il-min għal dak li inta sew jarak b'sija la taħsibx wisq il-qudiem jekk mill-lenti tiegħek tara